Il-Ministru Mirjam Dalli konfermat dak żvelat mill-Partit Nazzjonalista u fatt illi kien hemm familji illi kienu qed jinsterqu mill-kontijiet tad-dawl maħruġin mill-arms. Iżda ħafna dubji dwar dan is-suppost żball għadhom ma ġewx indirizzati. Dan hekk kif filwaqt li Mirjam Dalli ħarġet tattakka lill-Partit Nazzjonalista u l-Shadow Minister Mark Anthony Sammut, fl-istess waqt qalet illi l-arms ma kinux qed jaħbu dan l-iżball meta effettivament huwa proprju dak illi għamlu għaliex li kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista ħadd ma kienu kun jaf b'dak kollu li kien għaddej. Meta ġiet mistoqsija mill-Professur Andrew Azzoppardi dwar il-gravità ta' din is-sitwazzjoni, il-Ministru Dalli ma kienx taf kif se taqbad twieġeb. Li kollok kont li inti ma toħux il-sussidju huwa problema hu. Ngħidlek, aħna illum qed tkellimni ma nafx x'in il-mistoqsija. Mirjam Dalli spjegati li dan l-iżball fis-sistema laqat eluf ta' familji li skonti huwa persentaġġ żgħir u l-iżball ġie indirizzat. Ta' kellek sistema fejn inti imbidel l-upgrade tas-sistema tal-kontijiet laqtet persentaġġ żgħir kif qalet anki l-arms ta' kontijiet vis-à-vis l-co-reduction. Dik il-problema ġiet indirizzata. Madankollu f'nifs ieħor ta' raġun lil Partit Nazzjonalista li għad hemm min qed jiġi milqud bin-nuqqas ta' ekoriduzzjoni mill-kontijiet tad-dawl kif sostniet li jekk hemm nies oħrajn se jkunu qed jiġu indirizzati. Jekk hemm każijiet individwali ta' nies milquta, l-arms tat il-commitment tagħha li se tindirizzhom. Dak li qalet il-Ministru Dalli jmur għal kollox kontra dak li qed tgħid l-arms ċoe illi din il-kwistjoni ġiet solvuta bil-Ministru tisħaq illi dejjem hemm fejn ittejjeb.